Pandemija grazzi għall-għajnuna tal-gvern ma keċċejna l-ebda ħaddiem u l-kumpanija tagħna se tittib għaddejja bil-ħidma tagħha. Klim Melchior Buzottil, id-direttur maniġerjali tal-kumpanija lokali New Energy, li di manifattura l-batterijiet ta' prodotti elettroniċi li jintużaw fil-mezzi tax-xandir. Hawnhekk huwa saħaq li l-għajnuna ewlenija kienet dik tal-COVID wage supplement. Applikajna għall-accountants tagħna applikaw għall-fondi li konna ntitolati għalihom. U għenuna ħafna. Partiet minnhom anki għenna biżidna dak il-ħaddiema li kienu jaħdmu bit-3-day week għennihom biex zidnilhom naqal pagaġ bi konna nħadmuhom isom ta' 4 ijiem. Aħna ma kaċċejna l-ħadd, aħna fabrika li qatt ma kaċċejna l-ħadd, dejjem konna bil-aqal, ħsibna l-ħaddiem u laqqas id-darba ma kaċċejna l-ħadd. Dan ħareġ propju fi żjara li jagħmel il-Ministru għar-Riċerka u l-Innovazzjoni u Imbonniċi fejn hawnhekk ħabbar kif kollaborazzjoni bejn il-kumpanija lokali u inġiniera żgħażagħ mill-Università ta' Malta waslet sabiex jiġi żviluppat prodott ġdid għas-swieq lokali u internazzjonali fil-kamp tal-aċċessorji tal-prodotti elettroniċi. Dan se ta' jsir permezz ta' finanzjament ta' 200,000 euro minn fondi għar-Riċerka li ġew mill-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija fejn tħabbar ukoll li qed isiru studji ulterjuri biex dan il-prodott ikun jista' jiġi użat fil-qasam ta' trasport tal-vaċċin tal-COVID-19. F'kummenti ma' dan l-istazzjon il-Ministru Bonnici għalli permezz ta' finanzjamenti bħal dawn qed inkomplu mpoġġu l-prodott Malti fis-suq internazzjonali. Għajna għaddejjin biex ikun hemm iktar finanzjament għall-proġetti bħal dawk li rajna llum fejn kumpanija privata u l-Università ta' Malta ħadmu flimkien b'investiment minn fondi għar-riċerka sabiex jiġu maħluqa prodotti ġodda li ma kienx hawn bħalhom fuq is-swieq internazzjonali.